Hej, kif intom illum? Illum jiena ser naqralkom silta mill-ktieb It-tlet Tiqżieqes. Dan huwa ktieb mis-sensiela Ħrejjef Klassiċi. Darba fost l-oħrajn kien hemm ħanżira li kellha 3 tiqżieqes ċkejknin. Din ma kellix biex trabbihom u bagħtithom għal pleliqi ifittxu xortihom. L-ewwel qasqus iltaqa' ma' bidwi li kien qed iġorr it-tiben. Sinjur, nitolbok agħtini balla tiben ħalli nibni dar, talbu l-qasqus. Il-bidwi laqa' t-talba tiegħu u taħ balla tiben u l-ewwel qasqus bena dar biha. Ma damx wisq ma ġie l-lupu u ħabbatlu l-bieb. Qasqus ċkejken, qasqus ċkejken, ħallini nidħol għandek. Il-qasqus wieġbu, le, nini indaħlek ġewwa. Mela se nonfoħ u nwaqqalek id-dar, qallu l-lupu. U nefaħ u waqqalu d-dar u l-lupu kien l-ewwel qasqus. It-tieni qasqus iltaqa' ma' raħħal tabija skuk. Sinjur, nitolbok agħtini dawk it-skuk ħalli nibni dar, talbu l-qasqus. Ir-raħħal laqa' t-talba tiegħu u taħ it-skuk u t-tieni qasqus bena dar bihom. Ma damx wisq ma ġie l-lupu u ħabbatlu l-bieb. Qasqus ċkejken, qasqus ċkejken, ħallini nidħol għandek. Il-qasqus wieġbu, le, nini indaħlek ġewwa. Mela se nonfoħ u nwaqqalek id-dar, qallu l-lupu. U nefaħ, kemm felaħ u fl-aħħar waqqa d-dar. U l-lupu kien it-tieni qasqus. It-tielet qasqus iltaqa' ma' bennej bi fjeġġ ġebel. Sinjur, nitolbok agħtini dak il-ġebel ħalli nibni dar, talbu l-qasqus. Il-bennej laqa' t-talba tiegħu u taħ il-ġebel u t-tielet qasqus bena dar bih. Ma damx wisq ma ġie l-lupu u ħabbatlu mal-bieb, bħalma għamel mal-qżieqes l-oħra. Qasqus ċkejken, ħallini nidħol għandek. Il-qasqus wieġbu, le, nini indaħlek ġewwa. Mela se nonfoħ u nwaqqalek id-dar, qallu l-lupu. U nefaħ kemm felaħ. U nefaħ fuq li nefaħ. Iżda kien kollu għal xejn. Meta ra li ma setax iwaqqalu d-dar bl-infeħ tiegħu, il-lupu qal: Qasqus ċkejken, naf balqa fejn jikber ġmiel ta' pastart. Fejn? Staqsih il-qasqus. U fl-għalqa tas-Sur Sant. Jekk tkun lest, għada filgħodu niġi għalik u mmorru flimkien. Inġibu ftit għall-ikla ta' nofsinhar. Tajjeb wisq, qallu l-qasqus. Inkun lest, fix ħin trid li mmorru? Fis-6 ta' filgħodu. L-għada, il-qasqus qam fil-5. Mar ġabar ftit pastart, daħal lura d-dar u lesta borma mimlija fuq in-nar. Il-lupu tgħidx kemm irrabja, imma ħaseb bejnu bejn ruħu kif seta' iqarraq bil-qasqus. Qasqus ċkejken, naf fejn hemm siġra sabiħa tat-tuffieħ, qallu l-lupu. Fejn? Staqsih il-qasqus. Ħdejn ġnien il-kaptan, wieġbu l-lupu. Niġi għalik għada fil-5 ta' filgħodu u mmorru flimkien inġibu
ftit tuffieħ. X'taħsbu intom? Ser jirnexxielu il-lupu jitħaq bil-qasqus? Jekk tixtiequ ssiru tafu, nistidinkom biex taqraw intom ukoll il-ktieb mis-sensiela ħrejjef klassiċi it-tlet tiqżieqes. Ciao.